1859, fi żmien il-ħakma Ingliża taħt il-Gvernatur Le Marchant, imbena l-proġett tal-Portu Novu fl-inħawi tax-xatt tal-Marsa. Dan il-proġett ġab żvilup kbir minħabba x-xogħol tax-xatt, speċjalment il-faħam. Kien għalhekk li f'dan iż-żmien bdew jinbnew bosta mħażen u djar għall-familji tal-ħaddiema. Minħabba f'hekk il-popolazzjoni tal-Marsa bdiet tikber brata maġla. Inħass il-bżonn lill-komunità lokali ikollha post fejn taqdi l-bżonnijiet spiritwali għaliex iż-żewġ knejjes tal-Marsa f'dak iż-żmien, dik tal-Madonna tal-Grazzja u l-Knisja ta' Santa Marija kienu żgħar wisq. Minkejja dan, ir-residenti kienu jiffurmaw parti minn familji kbar u ħaddiema foqra li ma setgħux jibnu knisja parrokjali minn butom. Sakemm instab benefattur, kif jgħidilna l-Kavallier Charles Attart. Din is-sena il-parroċċa ta' Santissima Trinità tal-Marsa qiegħda tfakkar il-mit-sena mit-twaqqif tagħha. Il-Marsa fl-antik kienet dejjem tissemma, però ma kienx hawn il-knisja li tiġbor il-parroċċa flimkien. U il-Providenza Divina qalat lil Lorenzo Balbi u l-mara tiegħu li dawn nixtaqgħu li jkollhom post knisja żgħira kappella fejn meta jmutu ikollhom fejn jindifnu. L-Arċisqof Pietro Paċ li sema bdina l-idea tagħhom talabhom biex jibnu knisja fil-Marsa fejn kien hawn popolazzjoni, nies ħaddiema li ġew jaħdmu fl-iżvilupp tal-port li kien hawn dak iż-żmien, speċjalment bil-proġett tal-Porto Novo, illi ma kienx hawn fejn jaqdu il-bżonnijiet spiritwali tagħhom. U finalment Balbi sab din l-art hawnhekk jgħidu lu xatt il-qwabar u bena din il-knisja. Qabbad lill-perit Giovanni Domenico De Bono li għamillu din il-pjanta ta' knisja modernissima għal dak iż-żmien u il-mennej kien Mikiel Mifsud. Fl-20 ta' Ottubru tal-1909 saru ċ-ċerimonja u d-berik tal-ewwel ġebla bil-Monsinjur Emanuele Vassallo. Ix-xogħol beda miexi bħeffa tal-għaġeb, tant li x-xogħol tal-Knisja kien lest nhar il-25 ta' Mejju 1912. Il-Knisja tal-Marsa damet tinbena sentejn u disa' xhur. Knisja bħal dina biex tibniha f'sentejn u disa' xhur sinjal li kien hemm il-fondi available biex tibniha u kien hemm goldir il-kontinuità. U ħarġet din il-ġmiel ta' din il-pjanta. Mal-Knisja, il-benefatturi bnew ukoll kunvent tal-Patrijiet Franġiskani Kappuċċini u ramawh bil-bżonnijiet kollha. Eventwalment, meta nbniet il-Knisja kienet lesta kważi ġiet l-idea li l-Knisja tingħata lill-Patrijiet Kappuċċini. Patrijiet Kappuċċini aċċettaw dina il-proposta u mbagħad Balbi bena wkoll mal-Knisja bena il-kunvent. Fit-12 ta' Deċembru 1912 inħareġ id-digriet tas-Sagra Kongregazzjoni tar-Reliġjużi li bih il-Knisja tal-Marsa ġiet imnedija bħala parroċċa mill-parroċċi tal-Madwar. U nhar is-Sib 12 ta' April 1913 l-Arċisqof Pietru Paċ waqqaf uffiċjalment il-Knisja ta' Trinità Qaddisa u l-Art tal-Marsa saret parroċċa awtonoma u maqtuha mill-parroċċi tal-Madwar. Il-Knisja ħarġet parroċċa għadna kif fakkarna iċ-ċentenarju fit-12 ta' April ħareġ id-digriet tal-1913. Ġimgħa wara fit-19 ta' April il-Knisja nfetħet għal pubbliku. U nfetħet għal pubbliku meta f'Malta propju kien qed isir il-Kungress Ewkaristiku Internazzjonali. Meta nfetħet il-Knisja ġew iżuruha dinjetarji u sa nsitra l-Kardinal li kien hawn preżenti Malta dak iż-żmien ukoll kulħadd faħħar din il-Knisja. Il-Kavallier Charles Attart jispjegalna dwar uħud mill-ħafna teżori li bihom imonija din il-Knisja. Din il-Knisja għandha affarijiet uniċi fiha. Per eżempju, insemmu il-kolonni li huma tal-granit Mastizz li ġew minn Trapani għal-qisien eżatt ta' hawnhekk, għaw is-saqaf inġibu travi mill-Ingilterra minn Sheffield tal-qies biex il-soqfa din jistriħu fuqhom u il-kapitelli ta' fuq il-kolonni huma magħmulin mill-ġebla tal-qawwi
ta'għawdex ukoll. Mbagħad meta nfetħet il-Knisja, il-poplu tal-Marsa feraħ, kellu fejn jinqeda bil-bżonnijiet tiegħu u din il-Knisja kompla jkabbara, kompla jsebbaħa, in-nies tal-Marsa kompla jsebbħuha, ma nistax insemma ħaġa għax tal-li affarijiet barra, imma ħafna opri bid-Damask, it-titular irridu ngħidu li t-titular l-idea li jkun iddedikata lis-Santissima Trinità kienet xewqa tal-mara ta' Balbi, Marija Karmela Neozzini, li riedet li l-Knisja tkun iddedikata lis-Santissima Trinità. Il-pittura ta' titular saret fl-1910 mill-pittur Lazzru Pisani. Mbagħad hemm il-poplu tal-Marsa flimkien mal-patrijiet kif qed ngħidu komplew sebħuha. Indurawa, zbawa, għamlu d-Damasku min jiġi għal-festa jara din għal-għaxqa ta' knisja li għanna. Is-soqfa huma ta' skola tal-Vatikan, huma mużajk li huwa ma tantx tara bħalu f'Malta wkoll. Qed tifhem. Mbagħad fis-snin 80 fil-1980 inġibet il-vara ta' Santissima Trinità għax qabel il-purċissjoni kienet issir bis-sagrament, però l-poplu wara x-xewqa li jkun hawn il-vara u ġiet il-vara li toħra proċessjonalment fil-festa. Ftit jiem oħra, il-Marsa se tkun qed tiċċelebra l-festa tas-Santissima Trinità feluq dan iċ-ċentenarju mit-twaqqif tal-Knisja. Il-festa taħbad nhar il-Ħadd, 26 ta' Mejju, u wieħed forsi din is-sena taċ-ċentenarju jagħmel appell lill-Marsin li m'għadhomx joqogħdu l-Marsa bħali l-ewwel wieħed, qed tifhem, imma nieħdu pjaċir niġu f'dawn il-ġranet tal-festa nintaqgħu mawċu ħantiki fej trabbejna, aħna tlaqna mill-Marsa, imma qalbna qiegħda hawn niġu u l-ġranet tal-festa jiġbduna l-hawnhekk u wieħed jieħu pjaċir li jintaqa' ma' ħbieb antiki, familji antiki, familjari li kienu joqogħdu l-Marsa u fil-ġranet tal-festa nintaqa' hawnhekk s'intendi mal-poplu tal-Marsa li iħobb din il-Knisja, l-poplu tal-Marsa kollu ngħid jien iħobb din il-Knisja. Wieħed forsi jitla' jara l-mużew, hemm ħafna affarijiet li jagħtaw minn ta' Balbi u li disinji u pjanti u li jagħti hemm fil-mużew li forsi wieħed jista' jara dettall tagħhom. U proprju fit-tmiem din l-intervista, il-patrijiet Franġiskani Kapuċċini laqgħuna fil-mużew li għadhom kif fetħu fil-kunvent tagħhom fi frar li għadda. Mużew ta' teżori imprezzabbli. Il-biss tal-familja Balbi, dokumenti tal-Knisja u oġġetti antiki li kienu jindużaw fil-Knisja fost oġġetti oħrajn.